Id-differenza prinċipali bejn il-coronavirus u l-influenza hija li żewġ persuni bl-influenza jistgħu jinfettaw 3 persuni oħra, filwaqt li bil-coronavirus żewġ persuni jinfettaw 5 persuni. L-istatistiku u r-riċerkatur Dr. Vincent Marmara spjega kif dawn in-numri wieħed ikun jista' jbassar kemm ser jiġu infettati nies. Għandu x'aqsam il-season influenza, żewġ min-nies jgħaddu l-influenza l-3 min nies oħra on average. Mentri f'dan il-virus partikolari, COVID, dan għal kull 3 min nies l-influenza tgħaddi dan il-virus jgħaddi madwar 5 min nies oħra. Dr. Marmara qal ukoll li aktar ma noqogħdu taru nevitaw il-kuntatt man-nies, aktar jgħin biex il-firxa tal-virus tkun żgħira. Aktar kemm in-nies joqogħdu ġo darhom u ma joħorġux, aktar issir is-social distancing u allura ir-rata ta' kemm persuna jibda jgħaddi għal ieħor tibda tonqos aktar. Ir-riċerkatur spjega li minn hemm ir-rata tibqa' nieżla u tiġi fit-tmiema l-epidemija. Aktar kemm wieħed joqgħod attent u jevita l-kuntatt dirett ma' ħadd ieħor, din ir-rata dejjem tibqa' nieżla. U eżempju persuna jibda jgħaddi l-inqas minn persuna waħda. Ġifieri hemmhekk itfisser allura li eżempju żewġ min nies jgħaddu għal persuna waħda biss. Jekk naslu f'dak il-punt ifisser li l-epidemija tkun qiegħda tinqered u tikka allura din l-epidemija tispiċċa mill-pajjiż ukoll. Dr. Marmara spjega li differenza oħra hija li waqt li s-sintomi tal-influenza staġjonali jistgħu joħorġu malajr, is-sintomi tal-coronavirus jistgħu jieħdu bejn jumejn u 14-il ġurnata biex joħorġu, bekk iċ-ċans li wieħed jinfetta aktar nies huwa akbar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.